Fil-liċeo tal-Ħamrun, iż-Zanzan Ground b'terf artifiċjali ġdid b'investiment ta' aktar minn 200,000 euro. Bħala break clubs li għandna l-volleyball hija xi ħaġa tajba u hija sportiva ħafna. U bekk nista' mhux biss motiva ruħi mal-kal sħabi u issa l-atranġa l-ground nistgħu nilagħbu iktar u tkabret iktar milli tiġa kienet u allura għandna aktar spazju biex indaħlu iktar tfal. Inħobbu ħafna wkoll il-futbol u l-basketball, bekk hawnhekk aħna verament kuntenti li għandna ground daqshekk sabiħ li qabel ma kienx daqshekk renovat u issa li sar renovat nistgħu nieħdu gost flimkien kemm waqt il-breaks fil-break clubs tal-basketball u fil-futbol kif ukoll waqt it-tournaments u anke waqt il-PE lessons mat-teachers tal-PE. Fl-2025, il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda investit b'kemm jiswew aktar minn 1.3 miljun euro f'dawn il-proġetti. L-ikbar żewġ proġetti kienu dawk ta' 7 grounds li saru fil-Kulleġġ Għawdex, l-iskola primarja u l-iskola medja b'valur ta' 800,000 euro. Fl-inaugurazzjoni, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li fl-iskejjel mhux biss qed isir xogħol infrastrutturali imma wkoll it-tisbieħ fl-ispazji sportivi u rikreattivi f'diversi skejjel. Spjega li b'dan l-investiment l-iskejjel qed jagħtu importanza lis-saħħa mentali tal-istudenti. Sostna li dan l-investiment jidħol kexxun mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni biex tkompli tingħata spinta l-attività fiżika u sportiva fl-iskejjel. Sar ukoll tisbieħ f'diversi skejjel oħrajn fosthom il-Kulleġġ San George Breka Skola Primarja tal-Ħamrun, fil-Kulleġġ San George Breka Skola Primarja tal-Belt Valletta, fil-Kulleġġ Santa Clara Skola Primarja ta' Pembroke, fil-Kulleġġ Santa Clara Skola Primarja f'San Ġiljan, fil-Kulleġġ San Ignazju Skola Primarja ta' Ħażebbuġ u fil-Kulleġġ San Tumas More Skola Primarja ta' Żejtun.